F'daw il-katekeżijiet bħalissa qegħdin nirriflettu dwar id-devozzjoni vera lejn Omna Marija skont it-tagħlim ta' San Luigi Maria de Montfort fil-ktieb tiegħu id-devozzjoni vera lejn il-Verġni Marija. Wasalna fil-mument li jkun qegħdin nirriflettu dwar it-tinimiġġija ta' Kristu u l-rol ta' Marija, is-sem li Marija għandha f'din it-tinimiġġija ta' Ġesu. Rajna kif Montfort jispjega li kif kien permezz ta' Marija li Ġesu ġie fl-ewwel miġġija tiegħu huwa permezz ta' Marija li Ġesu wkoll se jiġi fit-tinimiġġija tiegħu. Marija għandha dan ir-rol illi tħejjir qlub in-nies għalhekk hija s-sultana tal-qlub kollha biex jilqgħu il-Ġesu fil-parusija. U rajna li hija rieda tagħha jixtieq li Marija tkun magħrufa f'dawn li huma l-aħħar żminijiet u rajna dawn l-aħħar żminijiet huma ż-żminijiet ta' qabel ma Ġesu se jerġa' jiġi. Rajna raġunijiet għaliex Alla jixtieq li Marija tkun magħrufa u anke din il-ġlieda bejn Marija u bejn Satana propju f'dawn iż-żminijiet. Montfort imbagħad jitkellem dwar dawk li huma il-mażulin ta' Marija, dawk li jikkonsagraw lil nfushom il-Madonna propju biex jgħinu lil Marija fit-tħejjija għal din it-tinimiġġija ta' Sidna Ġesu Kristu. Dawn huma dawk skont Montfort li jgħixu u jagħmlu l-konsagrazzjoni vera għall Madonna li jipproponiju lil quddiem anke nirriflettu ftit dwar din il-konsagrazzjoni. Però f'dan il-mument Montfort jitkellem dwar dawk li huwa jsejħilhom l-apostli ta' dawn l-aħħar żminijiet, jiġifieri dawk illi maqudin ħaġa waħda ma' Marija billi jagħtu ħajjithom lilha jħejju l-Knisja u d-dinja għal ritorn ta' Sidna Ġesu Kristu. Bażikament hija l-ħidma kollha ta' evanġelizzazzjoni illi l-Knisja tagħmel hija u tistenna it-tinimiġġija ta' Ġesu. Montfort jgħid li dawn l-apostli se jkunu qaddisin kbar. Jiddeskrivihom bħala erwieħ mimlija bil-grazzja u ż-żelu. Jgħid li huma soldati qalbina ta' Ġesu Kristu u wlied u għaddejja ta' Marija. Hemm minnhom sejħilhom bħala il-mażulin. Hemm minnhom sejħilhom bħala għaddejja il-sira u wlied Marija. Montfort jitkellem anke minn saċerdoti li jwettqu ħidma qalb saċerdoti oħrajn, saċerdoti konsagrati lil Marija illi jwettqu ħidma qalb saċerdoti oħra. Hemm minnhom sejħilhom ukoll erwieħ magħżula fejn is-Saltan Marija. Leġjun ta' irġiel u nisa li jkunu soldati qalbina ta' Ġesu u ta' Marija. Hekk dan huwa l-mod kif jiddeskrivihom, ovvjament minn kull deskrizzjoni joħroġ kwalità partikolari illi dawn l-apostli tal-aħħar żminijiet fit-tagħlim ta' Montfort u ninsisti dawn mhumiex apostli ġifieri se jkunu sinix uniċi, ma daw kollha illi se jikkonsagraw ruhom lil Marija f'din il-ħidma ta' evanġelizzazzjoni biex inħejju l-Knisja u d-dinja t-tinimiġġija ta' Ġesu propju l-ispiritwalità tagħhom f'Marija x'għandha tkun. Montfort jgħallem illi il-ħidma ta' dawn l-apostli ta' dawn l-aħħar żminijiet hija doppja. L-ewwel waħda hija l-ġlieda kontra d-dnub. Billi jiġġieldu d-dnub, jiġġieldu l-mentalità tad-dinja, id-dinja li hija vojta mingħajr il-grazzja t'Alla, ikunu f'taqbida kontra x-xitan, illi kif nafu sa mill-bidu huwa t-tant tal-bniedem biex ibedu minn Alla, ix-xitan huwa anke d-dixxipli tiegħu, ġifieri dawk illi jażlu li jimxu wara Satana. Qegħdin f'din ġlieda, Montfort huwa ħafna konxu kif nu San Pawl fl-ittra tiegħu l-Efesin, il-ħajja nisranija hija taqbida. Montfort jgħid li f'din il-ġlieda kontra d-dnub it-talb tagħhom isir arma għal konverżjoni ta' dawk li huma l-bogħod minn Ġesu. It-talb isir arma qawwija għal konverżjoni. Allura dawn l-apostli tal-aħħar żminijiet għandhom ikollhom verament għal qalbhom il-qawwa tat-talb. Nies li jemnu fl-imkien ma' Marija fil-qawwa tat-talb li għandu quddiem Alla. Imbagħad jgħid li l-missjoni l-oħra tagħhom fl-imkien ma' irridnu hija li wafqu s-saltna ta' Alla, wafqu s-saltna ta' Sidna Ġesu Kristu. U taħt li aspetti jgħid Montfort dawn l-apostli tal-aħħar żminijiet iridu iwafqu s-saltna ta' Sidna Ġesu Kristu. L-ewwel ħaġa jgħid billi jirriformaw il-Knisja.
jirriformaw il-Knisja. Forsi hija kelma ibsa li wieħed jisma', però Montfort qed jitkellem minn persuni illi maqudin ma' Marija ikunu lesti u bi grazzja tal-Alla jagħmluha illi jirriformaw, illi jġeddu il-Knisja. Għaliex hija l-Knisja sistijaj illi trid tilqa' lil Sidna Ġesu Kristu fit-tieni miġja tiegħu bħala l-arusa tiegħu. U jrid jara sabiħa u bla tikmix. Għalhekk il-Knisja kontinwament għandha bżonn ta' riforma. Il-Knisja kontinwament għandha bżonn illi tiġġedded. Allura twaqqif tas-saltna Talla illi dawn l-apostli tal-aħħar żminijiet iridu jaħdmu għalija hija bir-riforma fil-Knisja billi ikebsu kullimkien il-fjammi tal-imħabba. L-imħabba kif jinsisti ħafna l-Papa Benedittu 16 fl-ewwel enċiklika tiegħu Deus Caritas Est ispirat mill-ewwel ittra ta' San Ġwan għallew imħabba. L-imħabba hija fiċ-ċentru tal-fidi tan-Nisranija. Jekk il-Knisja għandha bżonn tagħmel riforma, tkun riforma fl-imħabba. Ara kemm forsi ħafna drabi naħsbu l-Knisja għandha bżonn tirriforma l-istrutturi tagħha. Ċertament minn żmien għal ieħor dak huwa neċessità, però riforma vera fil-Knisja hija meta ssir riforma fl-imħabba. Għax il-Knisja hija komunità ta' mħabba. Montfort dan fehmu hija l-qalba tal-Vanġelu eżistijaj, anke jekk nistudjaw sew neħtlu fil-profondità tal-Vanġelu skont San Ġwan u fit-tradizzjoni tiegħu anke fl-ittri tiegħu naraw kemm dan huwa fil-qalba tal-ħajja tal-komunità Nisranija. Lek il-Knisja ssir riforma fiha jekk ikun hemm riforma fl-imħabba bejn il-membri tagħha. Jgħid li s-satna Talla titwaqaf ukoll billi dawn isiru il-fwieħa ħelwa ta' Ġesu, ċelli minnhom Kristu jidher, jew kif jgħid il-Kardinal Newman li l-Papa Benedittu 16 beatifikaħ, Kristu jirradja minn ġewwa fihom. Il-fuħa ta' Kristu espressjoni juża San Pawl f'waħda mill-ittra tiegħu. Mek hija sabiħa anke tal-Kardinal Newman, Kristu jirradja, Kristu joħroġ, Kristu jidher minn ġewwa fihom. Montfort jgħid li jwaffqu s-Saltna Talla billi dawn il-mulejja tiegħhom qawwa kbira li jġibu ħafna konverżjonijiet fuq dawk li tbedu minn Kristu u dawk li huma kontra Kristu. Dawk li huma kontra Ġesu. Allura tistijaj din hija l-missjoni tal-apostli tal-aħħar żminijiet. Jaqirdu dnub u jwaffqu s-saltna ta' Ġesu fl-imkien ma' Marija. Montfort jgħid li l-ispiritwalità ta' dawn l-apostli konsagrati lil Madonna għandha 4 dimensjonijiet partikolari. L-ewwel waħda u jgħid li dawn l-apostli se jkunu nies maqudin ħafna Alla. Ikollhom ħafna grazzi u qdusija kbira. L-aqda Alla tibda propju mill-intervent ta' Alla. Persuni li l-mulej se jbirikhom ħafna bil-grazzja tiegħu u bi-qdusija kbira. Hija importanti ħafna tistej il-Papa Giovanni Paolo II fil-bidu ta' dan il-millennium huwa li ġattefa l-Knisja kollha kemm fit-triq tal-qdusija. Minnhom jagħmel enfasi hemm bżonn jgħid li l-Knisja tipproponi l-ulieda livelloli ta' ħajja ordinarja għal kulħadd, mhux għal qassisin u l-partit tas-sorijiet, imma anke lajċi, livell għoli ta' ħajja ordinarja. Bis-sejħa l-qdusija kif nafu l-Konċilju għallimna li hija sejħa li toħroġ mill-Mammudija. Giovanni Paolo II fil-bidu tal-millenju darba minnhom kiteb meta aħna nsaqsu l-katekumeni xi tridu u l-ġenituri wieġbu fishom il-Mammudija. Hija motor kif ngħidulhom irridu nkunu qaddisin. Aħna fil-Mammudija xewqa tagħna hi li nitqazzu li nkunu sħaħ fi Kristu. Dawn l-apostli tal-aħħar żminijiet b'ħafna grazzja u jirċievu qdusija. L-aqda Alla toħroġ ħafna fl-imħabba lejn Alla u l-imħabba li xulxin, toħroġ fit-talb, ikunu nies ta' talb. Persuni li huma deċiżi li jfittxu l-glorja ta' Alla, mhux ifittxu lilhom infushom, mhux ifittxu li jidhru huma, mhux ifittxu li jaqbel lilhom, imma verament ifittxu li l-glorja tkun ta' Alla. Ma ninsewx xejn tal-inbierek permezz tal-profeta Eżajja, l-glorja tiegħi ma naqsama ma' ħadd. Il-glorja tiegħi ma naqsama ma' ħadd. Dawn ikunu persuni li jagħtu l-glorja tal-ħidma ta' Alla kollha kemm lil Alla. Ma jfittxux li jidhru huma minflok Alla, ma jħallu l-Alla jaħdem fihom.
Dil-laqda Malla Montfort jgħid titqaddim is-salib ta' Ġesu, u għalhekk jkunu disċipli ta' Ġesu msallab. Persuni li l-kurċifiss ħaj reali, Sidna Ġesu Kristu msallab, ikun verament fil-ħajja tagħhom. Konxi li ridu jibati minħabba Ġesu, konxi li ridu jerfu s-salib, ħalli miegħu jkunu jistgħu jevanġelizzaw, irresqu l-dawk li dbedu minn Kristu lura għal-għandu. U l-aħħar mod ta' Malla Montfort jgħid huwa lejxin radikali tal-Vanġelu. Daw l-apostli tal-aħħar żminijiet imsejħin biex il-Vanġelu, kif kien jgħid San Franċis d'Assisi, huwa l-ħajja u r-regola tagħna. ċe l-Vanġelu jsir l-uniku standard, mhux l-istandards tad-dinja, mhux tgħid id-dinja, imma x'jgħid il-Vanġelu. Hekk dawn l-apostli mela dil-laqda tagħhom Malla, hekk infakkar daw il-karatteristiċi li Montfort jagħti, ħafna grazzja u dusija kbira, l-imħabba, it-talb, deċiżi li jfittxu glorja tal-Alla, disċipli veru ta' Ġesu msallab u lejxin tal-Vanġelu b'mod radikali. Montfort jitkellem ukoll li fl-tieni tappa fl-ispiritualità ta' daw l-apostli mhumiex biss laqda tagħhom Malla imma anke iż-żelu apostoliku illi daw l-apostli jkollhom. Iż-żelu jiġifieri huwa l-ħeġġa apostolikija, l-ħeġġa fl-apostolat. U jgħid li daw se jxerdu n-nar tal-imħabba divina kullimkien, jaħdmu biex jirriformaw l-Knisja u jikkonvertu il dawk li mhumiex insara. Hekk ġifi kollhom din il-ħeġġa kbira illi l-esperjenza ta' Ġesu ma jżommuwix għalihom imma jwasslu l-oħrajn biex jikunu jistgħu jiskopru mill-ġdid il-Kristu f'ħajjithom. Din hija l-qawwa l-ħidma tal-Ispirtu Santu eżistej. L-Ispirtu Santu meta niżel fuq l-Apostli f'Pentekoste nissel fihom din il-ħeġġa ta' evanġelizzazzjoni. Mill-ewwel uħorġu jipritkaw il-Ġesu mingħajr biża' ta' xejn. U hekk ħajkunu daw l-Apostli, konsagrati lil Marija mimlijin bl-Ispirtu Santu, iwasslu l-Ġesu b'qawwa u b'qawwa kbira. Montfort jgħid li daw l-Apostli tal-aħħar żminijiet, r-raba' aspett tal-ispiritwalità tagħhom hija l-esperjenza qawwija ta' Marija. Daw l-Apostli ħajkunu formati mill-Madonna, daw l-Apostli ħajkunu gwidati mill-Madonna, daw l-Apostli ħajkunu devoti tal-Madonna bħala ulida, bħala l-sira tagħha, mbagħad nifhmu eżatt Montfort jgħid, huma Marija jitlu f'din it-taqbida ma' Satana. Hekk Montfort konxu ħafna mill-ħidma tax-Xitan li jbiegħet l-irwieħ minn Kristu u Montfort huwa konxu ħafna mill-ħidma tal-Madonna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju kif nitolbu lil San Mikla l-Arkanġelu fit-talba miktuba mill-Papa il-Jun 13. Il-ħażen u t-tnassis tad-demonju Marija li tiqaf daw l-inganni. U daw l-apostli tal-aħħar ta' żminijiet ma' qudiemha Marija jħorġu rebbieħa fuq l-għadu tagħna x-Xitan. U l-aħħar aspett, ir-raba' aspett tal-ispiritwalità ta' dawn l-apostli, Montfort jgħid illi hija l-esperjenza tas-salib. L-esperjenza tas-salib taħt liema aspetti. L-ewwel ħaġa hija l-aspett tal-purifikazzjoni jgħid permezz tas-salib, permezz tal-tbatija, dawn l-apostli se jkunu ippurifikati bid-tbatija li għaddu minnu, ippurifikati huma stess mid-dnub. Jekk dawn iridu jieħdlu f'din il-qdusija illi Alla jrid idaħħalhom fiha, huma jridu jgħaddu minn din il-purifikazzjoni. It-tieni ħaġa jgħid anke billi jimmortifikaw il-ġisimhom. Din hija xi ħaġa sistej li sfortunatament tlaqnija ħafna fit-tradizzjoni Kattolika. Kienet benna kbira minniera fil-ħajjiet tal-qaddisin il-mortifikazzjoni tal-ġisem l-importanti li wieħed jifhimha b'mod tajjeb. Il-Knisja mhijiex kontra l-ġisem tagħna. Il-Knisja tivvalorizza il-ġisem tagħna. Il-Papa Giovanni Paolo II għamel snin jitkellem l-ewwel 5 snin tiegħu bħala Papa u qabel ma sar Papa bħala Kardinal Wojtyla jitkellem dik li llum insejħula t-teoloġija tal-ġisem, ċe kif mill-ġisem nagħmlu teoloġija, kif mill-ġisem aħna naslu għand Alla. Ġifieri il-ġisem eżisti, il-Knisja tqisu b'mod tajjeb.